Dan il-programm huwa mtella mill-istudenti tal-Higher National Diploma in Creative Media Production fih dan l-Istitut tal-Arti u d-Disinn tal-MCOST. Int Min Int qed jittella bl-għajnuna ta' Nexos, Domestika, JB Stores u Biocare Academy għal-Makeup. Breezez, Brian u Miriam. Għalija l-volontarjat ifisser li tkun konxju tas-soċjetà ta' madwarek. Fotografija bħal fashion photography, fotografija ta' oġġetti statiċi. Meta konna tfal, konna nilabu il-ballun ġu fija. Artisti jista' jgħinu jesprimu ruħu bit-pinġija, jew nkella biċ-ċeramika, jew ħanek ħan użaw mużika. Iva, nitħajjar imma qatt m'għamilt volontarjat. Ma għamilt, imma t-tifel ġili għamel hija volontarjat. Fil-azzetta tal-liderija ġilja. Jiena lissa xandileta ma nitajjar, imma napprezza min imuru, napprezza ħafna. Tifhem, però qatt m'għamilt jiena. Personalment qatt m'għamilt il-volontarjat, imma nitħajjar nagħmilha mal-ħin, ġifieri, għandek bżonn il-ħin, għand commitment ukoll. Faqdiet qatt ma kont, però volontarjat għamilt kemm il-darbu. Jekk nara bniedem waqa' mal-art, ma ngħaddix minn naħa l-oħra. Nipprova milli nista' inqum u ngħinu. Palissa qed nagħmlu volontarjat mal-familjari tagħna kif qedlek. Imma li nitħajjar iktar bħala ħin ma nistax għax palmetlek jiena naħdem mal-water service u ngħix waħdi u l-ħin tiegħi jrid nagħmlu għalija nnifsi bħalissa, tifhimni? Ġieli għamilt u għadni nagħmel volontarjat iva. Volontarjat ġieli għamilt 3 snin wara xulxin fil-maratona tal-Kerigma li kienet issir kull sajf. Però xewqa kbira li għandi li mmur nagħmel volontarjat f'postijiet barra minn Malta bħal Peru, il-Kenja u l-Afrika, postijiet bħal daw fejn vera hemm bżonn għajnuna u fejn veru hemm il-faqar. L-ewwel nett nitħajjar mela l-hemm kombinazzjoni jiena volontiera ma tal-istrina ili mmur 7 snin. U meta rajt li hemm bżonn ukoll ta' puttini u kont f'programm u tħalt magħhom issa u ġbartilhom ukoll dak il-ħin. Naħdem ma' Salesiani, u kemm darba ħdimt ma' Salesiani, Savio College, l-oratorji. Li għamilt ħafna minn ħajti volontarjat li kont fl-azzjoni tat-tokka fil-Liġin mhux volontarjat dawk. Ma bħalissa għandi 75 ta' rrid jagħmel volontarjat miegħi. Il-Breezez, Brian u Miriam, bħala duo Breezez. Aħna, way back 1984, nasib dajna, kien dik iż-żmien, formajna band, fil-fatt konna 5 fil-band, u bdajna ndoqqu stil ta' dik iż-żmien kienet għodu pop music u hekk konna fil-fatt, bil-akkord lu bil-gitarra ma kienna bass gitar u keyboards, ħafna affarijiet minn dan. U okkażjoni minnhom inqata' d-dawl, niftakar, u ma kienniex biex naħdmu, u Miriam kellha l-akustik gitar u kelli l-akkord, bdajna ndoqqu xi ħaġa hekk. U fekk qegħdin ndoqgħod dik ir-ristorant fil-bar għalli tistgħu tibdu tiġu bħala duo. U bdejna bħala duo dik iż-żmien niftakar jiena, bdejna ndoqqgħu songs tal-folk u affarijiet hekk, u bdejna għaddejjin bħala duo Breezez effett. U mbagħad 1987
għamilna l-ewwel avventura tagħna bħala recording propri fl-studio, għamilna recording ta' kansetti bil-Malti folk music. Konna semmejnieh Victoria, għax kombinazzjoni kienet twildet l-ewwel niputija tiegħi u semmejna ħalija. U kienu, il-songs kienu kollha steel folk u xtaqna nħallu l-akkordin biss u l-kitarra, ma ridniex strumenti oħra involuti fihom biex jinstema aktar nitek. U missa, dawn l-aħħar, ġifieri ftit snin sew issa, inni ma' Latin band issa, u l-band jisimha Iskaj. Jiena għamilt volontarjat, għamilt kemm barra minn Malta u kemm Malta, u nista' ngħid li kienet esperjenza mill-isbaħ. Ġifieri prattikament tgħaddi l-esperjenza u tibqa' tgħix biha għax tibda tapplika anke għall-ħajja attwali fil-preżent. Ġifieri kieku jkolli ċans nerġa' nagħmel dak ix-xogħol nerġa' nagħmlu. Minn direttament anke bħala Breezez ġifieri u bħala anke Iskaj. Nagħmlu wkoll għax tiġi qisha volontarjat ukoll nara jien għax pereżempju ġili jtillew xi fundraising fuq skala kbira u Malta. ħafna drabi mmorru ġifieri. Ħafna drabi fil-fatt fi żmien il-Christmas dejjem hekk nafna kemm fil-Paladuo iktar jkollu xogħol volontari milli konna xogħol ndoqqu ġifieri mmorru f'xi post Christmas Eve u New Year's Eve ndoqqu, ma l-pija jkunu fundraising activity u hemm dejjem ikun hemm xi ħaġa x'imkien. Is-sebeħ li fiha il-volontarjat li inti ħadd waqt jisforzak biex tmur. Trid tkun committed huwa xi ħaġa nobbli ħafna il-volontarjat nara ħin. Tħossu inti tħoss li għandek tagħmilha.
Jien ili 8 snin nagħmel volontarjat, bdejt billi għamilt esperjenza barra minn Malta, bdejt bħala avventura ma' ħbieb, imma biżmien komplejt għax realizzajt kemm hawn bżonn li jsir dan ix-xogħol. L-ewwel esperjenza li kelli konna morna l-Etjopja, konna qegħdin naħdmu ma' sorijiet tal-karità fiċ-ċentru tagħhom, konna qegħdin naħdmu ma' tfal u ma' nies morda. Involvit li nqattaw ħafna ħin dirett ma' nies mal-ifqar fost il-fqar kif isejħulhom is-sorijiet. Ovvjament meta tmiss ċertu realtà bidejk imbagħad diffiċli tiġi lura u tibqa' tgħix il-ħajja li kont tgħix qabel. Għalija l-volontarjat ifisser li tkun konxju tas-soċjetà ta' madwarek, li tifhem x'inhu jiġri, li tidentifika l-bżonnijiet li hemm u li tkun lest li tissagrifika affarijiet minn tiegħek biex tħalli l-ambjent ta' madwarek, id-dinja ta' madwarek post aħjar. Naħseb li għaw Malta u numru tajjeb ta' nies li qed jinvolvu ruħhom fil-volontarjat, biss ma naħsibx li hawn biżżejjed għarfien fuq is-suġġett. Biex isir iktar volontarjat f'Malta naħseb hemm bżonn li l-volontira nfushom jisemgħu aktar leħinhom. Juru li dan il-bżonn huwa reali mhux xi ħaġa vvintata. Ovvjament in-nies imbagħad iridu jieħdu interess li ma jibqgħux magħluqin ġol bozza tagħhom u jkunu konxji li huma importanti, għandhom ħin jiddedikaw, għandhom kapaċitajiet li hemm bżonnhom. Waqt il-ħin tal-volontarjat naħseb importanti li l-volontier ikun konxju tal-post tiegħu, ta' ix-xogħol li qiegħed hemmhekk biex jagħmel u tal-kapaċitajiet tiegħu wkoll. Jekk eżempju qiegħed taħdem ma' tfal u każ ta' social worker, ma tippruvax tindaħal u solvi l-affarijiet inti, huwa sitwazzjoni fejn għandu jidħol social worker. Jekk qed taħdem ma' l-annimali u hemm bżonn vet, issejjaħ vet. Tajjeb li tkun taf limiti li trid tagħmel fuqek innifsek inti stess. Apparti jekk teb nikkonsidraw ukoll li meta inti persuna tfajta fuq programm, tfajta tirrakkonta l-istorja tagħha, mbagħad tajta l-affarijiet, hija illużjoni, inti tispiċċa l-programm da battu lura d-dar u m'hemm ħadd li jkompli jgwidah fil-ħajja tiegħu. Il-medja speċjalment tal-lum naħseb titfa' ħafna attenzjoni fuq l-image tal-persuna, fuq il-flus u l-proprjetà li għandu l-persuna. Il-volontarjat huwa pjuttost l-oppost ta' hekk. Jiġifieri il-medja fejn nifisha m'iniex ċert li qed twassal il-messaġġ meħtieġ. Biss naħseb il-medja għandha vuċi qawwija ħafna u tgħin meta tagħti spazju li jissemmew opportunitajiet, jissemmew okkażjonijiet fejn jista' jsir xi xogħol. Naħseb li l-artist bit-talenti tiegħu jista' jiffaċilita l-espressjoni tal-persuna meta qed taħdem pereżempju ma' tfal u t-tifel qed isib problema biex jitkellem, artist jista' jgħinu jesprimi ruħu bit-pinġija, nkella biċ-ċeramika jew jekk ħanużaw mużika, jekk ħandoqqu d-dwejjaq tagħna jew nkella ħandoqqu l-ferħ tagħna. Xi drabi dawn kollhom diffikultajiet li ma rnexxinniex nesprimuhom, nikkomunikawhom mod ieħor. Dan għandu storja li kif bnewh ċangaturi kbar, ġebel kbir, ma kienx hawn dak iż-żmien id-doblu u ħajma ħajt allura kienu jibnu ġebla kbira waħda fuq oħra. U hawn storja kbira hawnhekk jiġifieri. Qabel kienet għalqajem, meta konna tfal, konna nilabu il-ballun ġu fija. L-Orpheum kien il-ħsieb ta' wieħed businessman at that time, is-Sur Ġerada, beda su jimbena su bejn 1921, u kien interessat ħafna da' Sur Ġerada x'dak iż-żmien il-post il-lokal ta' Gżira kien għadu more or less eliqi. Dak iż-żmien kelli 11 sena, 12. L-opening kien gala night, meta ġew ħafna uffiċjali u Ingliżi bin-nisa tagħhom u kien hawn gala night speċjali għax kien attrezzat it-tejatru bellezza,
bid-Damask, ġifieri, l-attrezzi kollha ta' dak iż-żmien. Kienu jiġu films kbar, per eżempju, Madam X, kienem bħal Ben-Hur u Spartacus, daw dejjem ġew first trans, kważi hawnhekk. Ġew kantanti kbar ukoll, bħal eżempju Claudio Villa, Luciano Tajoli, ġew Skate on Ice, koppja Angliża kienet professional, kienet champion, kienu jagħmlu silġ solid fuq il-park kollu. Fil-1976 iddeċidejna bħala lokalità ta' Gżira, Kumitat ta' Gżira tal-Labour Party jixtri t-tejatru. Dak iż-żmien li kien is-Sur Paċ kien xtraħ minn is-Sur Ġerada u xtrajnieh minn is-Sur Paċ. Illum il-ġurnata tagħna jgħid jintuża kif qed ngħidu għall-bingo u xi functions li jiġu nikruhom ukoll. Melita f'ħajjita batit, sfatar mlaw b'ħafna wulid, fil-faqqar familja rabbit, kienet taħdem għalihom bla ebda serħan minn xin jisbaħ sakemm jaqad lam. Fl-eqqel tal-gwerra ġol-blat, fuq naqra ta' mitraħ fuq l-art, man-nies kienu jordu mgezzin. Shelter jisimaw il-bombi nizlin imwerurin bit-tifrik u t-tassis. Din melita xħajja dit ħafna bigi u inkwit, dejjem tħabbrek biex l-ulit jieħdu talim jieħtieġ sabiex jagħmlu futur għax jitaf kemm batit. xħajjadit ħafna bigi u inkwit dejjem tħabbrek biex l-ulit jieħdu talim jieħtieġ sabiex jagħmlu futur għax jitaf kemm batit. U issa xwejħa tinsab f'dar ċkejkna il-bot minn kulħadd u lida jiżżewġu bit-tfal xewqita tara l-ulida ferħana u tħaddan ma' qalba li żżar. Din melita x'ħajjadit f'ħafna bigi u inkwiet dejjem tħabbrek biex l-ulit jieħdu talim li jeħtieġ sabiex jagħmlu futur għax jitaf kemm batit. Din melita x'ħajjadit ħafna bigi u inkwiet dejjem tħabbrek biex l-ulit jieħdu talim li jeħtieġ sabiex jagħmlu futur għax jitaf kemm batit. Jgħinu lil-homeless people u jgħinuhom jitalmu affarijiet bażiċi. Third World Group u jagħmlu volontarjat. Jien l-SPCA kieku kelli nażel, naf li hemm l-SPCA u naf li kieku nista il-qoddim immur tipo like Kenya jew Nairobi jew
fejn nista' ngħin it-tfal. Għax naf għandi ħabib mar l-Afrika, Bosco Boys, I think, Don Bosco. And they have the kids and everything, ġifiri. Il-ħin għandek bżonn. Maħna morru volontarjat ukoll ta' nista' Mont Carmen u hekk. Nhar ta' ħamis il-Caritas. U nħossuna tajbin ħafna darba kelli naqgħod tifla, imma issa Alla jbierek isa mhux hi. U dan sodisfatti ħafna għax nitkellmu magħhom, nilagħbu, noħorġu. U hekk, ġifieri ma jiddispjaċinix laqqas. Għadi daw ħafna ma nafx. Ma daw li jmorru jgħinu per eżempju tal-dar tal-Providenza u hekk dak, tifhimni? Doħra il-mużew li kontu koll involut ħafna qabel. Hemm diversi anka branches diversi ta' Salesiani ukoll għadit hemm kemm trid hemm il-Caritas, però iktar li ma' Salesiani. In-nies jieħdu għożbina għax ngħidu xi kelma, nilagħbu u qed ngħidlek noħorġuhom u fl-istess għandhom sa'tejn. Nieħdu anke naqra tee, xi kejk, kienu xi birthday. Għadda vera sabiħa u tingħaqadu. Ikun hemm daqsxejn minnu dawn u sejri. L-Assoċjazzjoni tal-MSSP tgħinu ħafna nies bħalma kull sena tagħmel maraton oħloq bissima li tkun immexxija minn Father Karm u jagħmlu ġid jiġbru ġifieri għal dawn il-fuqra u jagħmlu ħafna ġid. Kassar, immur Demkas Institute of Art and Design u qiegħda Higher National Diploma Photography Year 1. Now sweet, you're so sugar sweet. You may as well have had kept me fastened on your sleeve. Kors nagħmlu aspetti differenti ta' fotografija bħal fashion photography, fotografija ta' oġġetti statiċi, kemm dawl naturali kif ukoll dawl tal-istudio. Għamilna wkoll fuq fotografija kontemporanja u ħafna affarijiet oħra. Dan l-assignment tal-limt naħdem fi grupp kif ukoll tal-limt nimmanġja l-ħin tiegħi aħjar biex inlaħaq ma' deadlines li jkollna, kif ukoll tal-limt naħdem relatata ma' tema bħal li kelli assignment ismu kulur u kelli nirrelata ħafna fotografija li kellu x'jaqsam ma' kulur. L-ewwel ħaġa meta nkun ħanġbed photoshoot nara l-għan tal-photoshoot u x'inhi r-raġuni għalfejn ħankun qed niġbed ritratti. Waqt li nkun fuq is-set nibda nara l-ambjent u nara l-background u l-foreground u x'hemm li jista' jħellifni jew x'jista' jtellef ir-ritratt. Il-fotografija li huwa medium kif tesprimi lilek innifsek u tgħaddi messaġġ lin-nies. I got a pencil full of lead and some water for my throat. I got buttons for my coat and seals on my boat. So much more than I needed before. I got money in the meter and a turbo heater. Oh, and now it's getting on the road, so they get sweeter. I got legs on my tails and a head full of hair. Bought it up on and some shoes in my feet. I got a shelf full of books and most of my teeth. Few pairs of socks and a dog's unlocked. With the food in my belly and a license for my telly. And nothing's gonna bring me down. I've got my baby
is gonna bring me down. Oh, she's mighty fine and says she's all mine, and love is gonna bring me down. She's mighty fine and says she's all mine, and love is gonna bring me down. What is it? Oh no. Il-teknoloġija llum irridu ma rridux qed teffettwana